Il-ġimgħa filgħodu ġie ffirmat l-ewwel ftehim kollettiv għall-impjegati tal-Kummissjoni dwar il-vjolenza abbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika fil-preżenza tal-Prim Ministru Robert Abela u s-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg. Dan il-ftehim li jkopri 5 snin jirrappreżenta investiment fis-settur soċjali waqt li jirrikonoxxi l-ħidma speċjalizzata ta' dawn il-professjonisti li jaħdmu f'qasam tant sensittiv u kruċjali. F'din l-okkażjoni il-Prim Ministru kellu wkoll l-opportunità li jiltaqa' ma' diversi ħaddiema tal-Kummissjoni u sema b'mod dirett l-esperjenzi u l-isfidi li jiltaqgħu magħhom ta' kuljum fil-ġlieda kontra l-vjolenza domestika u dik abbażi tal-ġeneru. U nota kif dan l-ftehim jirrifletti mhux biss l-impenn tal-Gvern għal kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar, iżda wkoll l-istima lejn dawk li jaħdmu b'dedikazzjoni biex jipproteġu l-vittmi u jindirizzaw din il-pjaga soċjali. Is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg ukoll qalet li dan il-ftehim kollettiv li qed itejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-impjegati tal-Kummissjoni u prova oħra tal-importanza li l-Gvern qed jagħti f'dan il-qasam u kif dan l-impenn qed jagħti riżultati konkreti. Ġie mfakkar ukoll kif l-Istrateġija Nazzjonali dwar il-vjolenza abbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika bbażata fuq l-4 pilastri tal-Konvenzjoni tal-Istanbul u tinkludi 23 miżura u 81 azzjoni konkreta.